Il-Partit Nazzjonalista jinsab fl-Inkwiet. Din hija l-opinjoni tal-opinjonista u ħassieb Martin Scicluna dwar il-Partit Nazzjonalista, partit li ġarrab ir-raba' telfa elettorali storika. Fuq The Times of Malta, Martin Scicluna kiteb dwar l-inkwiet intern u finanzjarju li qed jesperjenza l-Partit Nazzjonalista. Scicluna saħaq li n-nazzjonalisti qegħdin jagħmlu ħajthom diffiċli iktar milli għal xejn b'xejn. Hemm bżonn kruċjali li dawk in-nazzjonalisti li għadhom jopponu għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista jingħaqdu wara l-kap tagħhom, qal Martin Scicluna. The PN is in trouble. It is financially bankrupt, żied Martin Scicluna. Żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista jinsab maqsum sew fejn m'għandux biżżejjed voti biex jinfluwenza b'xi mod jew ieħor kwistjonijiet fil-Parlament. Qal li dan jagħmlu fallut politikament ukoll. Spjega kif il-Partit Nazzjonalista ma jafx jrid u l-istat li qed fih mhux qed jgħin biex ikollna oppożizzjoni kostruttiva u li tiffunzjona. Scicluna nnota kif Adrian Delija qed iwiegħed l-oppożizzjoni se tkun kostruttiva. Qal li l-ewwel test li se jħabba twiċċu miegħu huwa dwar il-Konvenzjoni Kostituzzjonali. Martin Scicluna jispjega kif Adrian Delija għandu jżomm mal-wegħda tiegħu u jaħtar grupp ta' kelliema dwar il-Konvenzjoni Kostituzzjonali. L-artiklu ta' Scicluna ġab reazzjoni fost il-partitarji nazzjonalisti, fosthom bejn nies mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil u dik ta' Adrian Delija. Fuq Facebook spikkaw kummenti fejn partitarji nazzjonalisti kitbu dwar il-vendikazzjonijiet li għaddew minnhom fl-aħħar xhur għax fil-kampanja tmexxija ta' kap appoġġjaw lil Adrian Delija. Filwaqt li oħrajn kitbu kif qed jesperjenzaw ħafna vendikazzjonijiet minn nies ta' Delija għax appoġġjaw lil Chris Sajt fl-elezzjoni biex jinħatar kap nazzjonalista.